B'investiment ta' 30.000 euro, id-doppju ta' s-sena l oħra l-Aġenzija Zazah nedit il-program ta' sajf għaz ta' bejn 13 u 30 sena. Il-kap eżekutif tal aġenzija Mirjam Tawmas, spiegat li jem tlet programmi principali. fil verità iħedġu zazah li kienu fil-primarja tal-ajna sekondarja li fil-middle school sekondarja u dak li jedin fil-sekondarja u sejrin fil-post sekondarja li deja i li dawn il-programmi jajnu għan biex jikollom il-konfidenza u l-kun jibdewa jibdew sena skolastika li ġeja ħjar. Ma dawn il-programmi jem ta' oħra. Flew l-wihet blisem ta' Sound On l-studenti jita' dwar mudwur il-xandir bil-radio. it tieni jismu Take Action Through Photos fejn iż-żanza se في ثلاثة بروجرام اورد نيو ليدرشيب ازازا من سنياكس بوهيليت 6 السكرتاريو بارلامنتاريل ديد فولونتاري كليفتين جريما سها للهليت في الحياة كل يوم Para gvern l tal-Aġenzija Zaza ħridna proattivi u propju nħarsu lejn dak li huwa meħtieġ Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli qalet li b'dawn il-programmi mistennija jintlaħqu madwar 600 żagħżugħ u l Dan tal-programmi li se nnidu propju llum huwa li aħna nagħtu dawk l-empowering skills li żaħ tħana biex jaslu biex jieħdu deċiżjoni tagħhom seren u b'mod